Dak il-brana għażer naħseb qattus kien mhux tigra. Kulħadd tifhem, mhux kulħadd u jrid ikollok naqa' ġisemmu. Mela jena nista' nirbaħ xi 60,000 għax għandi daqs tlieta minn ġisimhom daw. Għadaj sondi GPS. Ma narax innu, ma sibt ma narax li l-qiet. Merħba, dan huwa Love Island fejn ninsew il-politika u nintilfu f'Love Island. Fil-fatt, sinjuri, kull-jum fis-7 fuq stradarjali.com, ġifieri tfittxuni fuq il-television, għax m'għandix fuq il-television tajjeb, għamlu like, subscribe, share, insomma li tridu għamlu. Rajna l-parteċipanti deħlin fil-villa fuq il-ġib u bżaqqhom barra. Issa jiena dik ma għamilix. Xiex, U li noqfu l-ġib barra u marrani. għaliex taħseb li taffetwa bil-fetħa ta' ġismek l-aerodynamics tal-ġib? Efqu, ja dardik, kesħin, bil-wif qabla flok noħdilkom il-liċenzja jena u nirranġakom il-punti kollha noħodhomkom. Ejjew law! Wardin, le dawk tal-Love Island ja ħasra. Ta' xiex? Tal-Love Island. Xeku? Għandek grupp ta' nies, ħelwin ġisem li intiħaw ġo villa u jisaw jirbku 20,000 euro. 20,000 euro. Taf kemm irid nagħti ċitazzjonijiet biex naqlu 20,000 euro, kulħadd jista' jidħol. Kulħadd tifhem, mhux kulħadd u jrid ikollok naqa' ġisemmu. Mela jena nista' nirbaħ xi 60,000 għax għandi daqs tlieta minn ġisimhom daw, nidħol ta' jena. Le, ma meta ngħidu kollok ġisem ġifieri tkun bil-muscles, tmur il-ġim. Jena mmur il-ġim, hej. Eħe? L-ewwel darba li mort il-ġim, jena l-kitt tiegħi sewda, tal-ġim whale. Qed tifhem? U kif tħaltilhom jiena fil-ġim, kulħadd qabad ħireġ il-barra. Temmenx ġara, ħasbuni panda. Imma mhux f'dak is-sens irid ngħid tereq, tbati u. Ma ħej, jena xogħli jekk ta'. Jien tant nereq ma' ġurnata tilgħu niżel nagħti ċitazzjonijiet, illa laqqas għadni nuża deodorant flok antiperspirant, sirt nixxi wieħed minn daw. Li tħallat mal-ilma tax-xorb. Li taqtalu rasu u nċappaplu minnu taħt idejja. U mbagħad kif jaqbadni l-għaċ għala kemm self-sufficient. Nafas idejja hekk. U toħroġ xarba friska mijiex għaxħuna, imma ħanajdlek tajba daqs il-getronejtaw għalix fija l-melħ u koll. Ja, ara ħija niqfu għaw kompli, ċaw. Bil-ħaftejta. U jekk kienu tajtu sew rajtu l-parteċipanti deħlin bil-ġip. Anke tagħna tal-Love Island daħlu. Ġip ma sibniex għax talbitna xi 300 euro daħ. Allura sibna xi ħaġa tqarreb imma raw ġej. Are you sure that this is the way? Mala. Dejjum fazzilla fajnel. Għanżejra bala sofejent ta' għana naqa xerbol tal-għalib bis-sof li għad it-tajjar bir-rieħ. Mużani, isma, dajja fej sejrin jew. Le, naffedin, il-GPS għawet jimmarka. Għadaj sondi GPS. Le, ma rax innu, ma sibt ma rax li l-qiet. Oj, ma taċċa suq jinfażaw. Le, naffej sejrin. Fene, hej, ma faslux għax bir-rieħ il-nibla tinqasam li samħara ġidnera. Għala, għajba, għajja. Taf li naħseb qed nara l-villa minn hawn. Warra l-villa, issa l-allara, ejja rċella fi kasi ħsadejja jen. Arezzja! Ommo xorta rċella. Le mux xojta tkun għajatlek fiziti u gost. Xorta fissi fazi laqwa li tajjat li. U għakkit fixlu li tattaxa hektar ma jkun ġara ġej. Tajjam fazi, Love Island, here we comes. U hekk il-parteċipanti tal-Love Island dawk tagħna biex niftehmu. Issa sejrin fid-dar. U dan tagħna kif inhi? Id-dar ta' sibna, ifhem, villa, mhux sabiħa ta' saħħom imma sabiħa ta' ġifieri. Aħna minna video biex tkun tistgħu taraw id-dar. U le mhux li tagħmel video ta' żommu. U nixtieq li qabel inkomplu dedikaw ftit ħin biex naraw ftit din il-meme li tella t-tim tal-Love Island Malta. U mill-ewwel bdew deħlin il-kummenti tagħkom ta' kif għandha tidher din il-meme. U aħna minn tagħna għamilnihom.
Eżempju, peress li Lenja hija minħal Ormi, kitbula insejt nġib il-ħobża tal-Malti minħal Ormi, tħallinix naqannejk mulej. Tlek titfax ġobon għax lactose intolerant. Jaqaw trid tittini xi punishment ta' xi ħaġa li għamiltlek? Tajbin wisq. Kważi iktar mill nħobb nara Love Island, jiena nħobb naqra il-kummenti tagħkom in-nies. Kumment minnhom kien dwar il-bra ta' Kiana. Dak il-bra nażer naħseb qattuż kien mhux tigra. U ovvjament dan ir-ritratt fuq Are You Being Served jifqa'. Jekk rajtu iktar tajbin tiddejqux tibatuhom x'aħna ntellawhom fuq team@stradarjali.com. U dak kien Love Island għallum tinsewx kuljum fis-7 fuq stradarjali.com. Kull ma tridu tagħmlu huwa like, share, subscribe, asmuh ma min tridu waraw ma sħabkom, issirkom nannukom. U għall-sponsors Regalmant l-sponsors tagħna jekk tissapportu segwu sal-aħħar u tgħidilna min dieħel fil-villa. iktbu għaw taħt fil-kommenti.